Grazzi li għedin maħna, mija jissa nilqa zewċ personi, xtaqt fajtom fuq s-sġu ta' d-depp itnej li jumma. Imma fil-verita, s-sġu wieħed għanna, u pero xort taħakum s-sġu ta' d-depp. Imma eżat, proset, proset Josette, nati merba l-Josette u kif ukoll lil-Kenneth Fendo. Illi, Josette u Kenneth, zgur illi xidarbi oħra rajtu għom jitkelmu, jiġu għomu missir ħadd Cliff Jerome. Dak il-ġubni ta' 20 sena li għal-kemm għadux ma' nafdi d-dinja, imma ġerom ħalli ħafna u ħafna warajk, għamma kħedin naraw u koll il-ġerom, illi ila kelli u koll l-opportunita nil-ta' għamijaw, f-okkazjoni u koll partikolari, u għat nir-ingrazzjakom, duqat għan it-kelmu u koll fuq, għat grazzi li ġejtu, ringrazzjakom u koll illi ġejtu fil-program. Nrak t-emozjonar ruħek, għadna għazbdejna. Għax rajt il-ritrat tal-lura, sveċi. Nżom. Mhix faċli. Mhix faċli. L-ewwel ħaġa li għattilna però li qatt ma ħadd ta' kontrolla u di vera di vera għaliex nisma' ħafna nies xi kultant li mhix faċli jgħidu lek imma għalfej Alla ħaduli inti qatt ma ħadd ta' flebda ħin. Laqas tifel ġetru. U laqas ġerom. Qatt ma gar kontralla, speċi. Għaliex? Imma għaliex toħodha kontra. Jiena u anke Kenneth nemmu l-tant għalla fih tjubija. 100%, laqas 0.1% ħażin m'għandu, allura kif jista' jkun joħodlok it-tifel? Jekk għandu 100% tjubija. Impossibbli. Ma tagħmilx sens tibda tirraġuna. Jiena. Mhux ħajba li kitfall biex murri funeral tagħhom ta' żgur ġifieri. Dik hija natura, jiena nħobb ngħid li l-ħafna nies anke li nitkellem magħhom fil-kuntest ta' dak li għadejna minnu. Il-fidi mhix xi ħaġa li taqam is-sema. Il-fidi hi deċiżjoni li inti tiddeċidi tieħu f'ħajtek. Aħna m'aħna f'ebda grupp m'aħna f'xejn. Aħna ġust nies normali lej people. Ma sikom jekk intom xi grupp Kristjan għax vera. Jiena nagħlem il-mużew. Issa ma ġifieri mhix xi ħaġa mhix xi Josette tagħlem il-mużew għandna. Aħna hija deċiżjoni li ħadna f'ħajjitna u Alla ħares ma kinitx il-fidi li meta ġiet tifel diagnosed bil-kanser ta' 16 sena fir eżatt kif beda sixth form ma jkollokx ma xiex tigranfa. U ħana ħadna deċiżjoni u granfajna mal-fidi ġifieri ma jfissirx li ma toħodix id-daqqa, d-daqqa toħodha ma tqum minna qatt ir-realtà. Imma at-least ikollok ma xiex tigranfa. Anzi qed jgħinna sal-lum Alla bis-saħħa tiegħu mexjin, jiena min jien xejn ġifieri. Jinek najdilom, najdilom xajdu l-speċi kemm inti kuraġġuża, kemm inti pożittiva, najdilom Josette pożittiva, najdilom dak xogħol Alla mhux jien. Jien anzi kont nara fuq it-television nies imutu jew nies bitbatija naqliblu l-istazzjon għax ma niflaħx narhom. Imbagħad tgħidli kif qed tagħmlu dawn l-affarijiet kollha. Kollox ix-xogħol Alla tieħdem through us. U l-għajnuna li qed titina Alla nixtiequ nuruha lin-nies oħrajn. Ja vera ċaġa sabiħa u pozittivita kbira nara fikom, jindem prova wasal pozittivita u vera nuhu gost. U xaħġa interessanti u koll, l-min ma jafx, bil-permess taħħa, Josette, kellek miskeriċ. Tnej. U kellek iħor. U kont għad biex tamil kuraċ li għakin nifsek aħjarek. Billi rabbejt, għax ma konx nafxinu ma l-baby, se koni xger jow boj, aħjar kliftom issa, milli rajtom bajnejja, u xorta kellu jiġri. Pero qatt ma ħadd kontrolla laqas meta kelli l-miscarriage. Ekku, fil-fatt kemm ġerhom stess anke meta kont qed qajt miegħu jiena b'unur ngħid illum, anke intom dejjem bqajtu li sal-aħħar nifs kien ser ifieq. Dejjem dik kienet it-tama. Tama dejjem. Kemm importanti it-tama kienet. Li kieku ħalli mur pass lura. L-ewwel aħbar li konna ħadna kienet li t-tifel ħajjex tliet xhur. Immaġina rajin li kieku li ġerom f'jannar ta' 2014, ġifri ftit ġimgħat wara li ġi diagnosed, għetlu jien, għasli mar ma kienet taf, għetlu li ħajjex tliet xhur. Taħseb li kien se jagħmel dik il-ġlidiet kollha li ġielet bil-kimo, il-kimo tkisrek. L-operazzjonijiet li għamel, morna l-Ingilterra tliet darbiet, sagrifiċċji kbar li għamel. Li kieku inti tkun taf li ħajjex tliet xhur, tagħmel dak kollu kieku ċedi. Aħna ridna konna determinati li t-tifel jibqa' jgħix sal-ħar nifs.
jiena xbajt nejda lil-nies tkidni u tweġġani li l-tifel kelli nikdiblu, jiena t-tifel qatt ma kidibli f'ħajtu, l-tifel kelli nikdiblu qed naraħ jaħrab li minn idejja t-tifel jien qed iħares f'għajnejja qed jgħid li pa għejni jien ma nistax ngħinu nibqa' nimbuttaħ biex nibqgħu nikkombattu u jien qed naraħ jaħrab li minn idejja. Din hija realtà. Dan mhux xi film, di stor li ġrat reali. Fri mhux qed nirrakkonta xi ħaġa issa li kieku nagħmel hekk, hekk għaddejna minnha hekk. U nirbot ma inti semmejt darba tnejt li ta' diġa l-element tal-pożittività. Ma tistax ma tkunx pożittiv inti jekk tifhem u taċċetta li sitwazzjoni bħal din ma jibgħatx xalla fuqek, that's nature. Meta l-ħalaq il-bniedem minn jaf kamil sena ilu, ma l-ħaqx il-pollution li kelli niklu, eccetera, eccetera, l-elettronika li għaw madwana l-lu minn jaf kam raġġi għaddejjin anka bħalissa. Meta l-ħalaq din ħalaq perfetta, il-bniedem ma ħallix perfetta, mela dik l-imperfezzjoni jien nemmen il-marra temmen it-tfal tiegħi jimraw minn li jamnu l-ħadet li t-tifel, mhux alla. Anzi, alla tagħna s-saħħa kif kienet tgħidi żed biex mhux taċċetta r-realtà għax jien ma naċċetta qatt li t-tifel tfintu, jien dik ma naċċetta qatt li t-tifel tfintu jien. Imma inti you come to terms with this reality, which after all it's life, which you have to accept ultimately. Ekku, jiena ma tantx ġib l-aklim fil-verità, ma ħallejtuni bl-aklim u bl-aklim mod li mod neġa' ngħidha pożittiv għax semmejtha kemm il-darba, ma kemm importanti fil-ħajja li tħares li b'dak il-mod u l-importanti li vera xi kultant ngħidu ħafna affarijiet kontra Alla u min huwi x'inhu r-reliġjon tiegħek dejjem għax kulħadd jemmen f'Alla forsi kulħadd jemmen fl-istess Alla ma kulħadd għandu reliġjon differenti ma nuħduha kontrih. Però fil-verità kulħadd nagħmlu ktar ħsara li nafusna. It-tifel innifsu rajn, Jerome innifsu il-traġett li mexa f'daw l-erba' snin, 3 snin u 10 xhur biex inkun eżatt tal-marda. 3 snin? U 10 xhur. U 10 xhur. Tajjeb. Mindu ġi diagnosed sa meta miet. Il-traġett li għamel fil-fidi tat-tifel kienet xi ħaġa eċċezzjonali. Da pereżempju, il-fidi li kellu lejn il-Madonna ta' Pinu. Fil-fatt rajna rizzat ma titkellem rajnikom fejn Madonna ta' Pinu kombinazzjoni. Taf kemm il-darba morna f'erba' snin fejn Madonna ta' Pinu 400 times. Imbara. U maħni xawċin, aħna ċil-qassajt għanna postaw dir. Erba, mit, kini ċempilli xoħal. Għara. Jgħid li, jisena, fejn ħadim minħallu għatajab, la, kini ċempilli, jgħid li, pa, għet nħoss il-Madonna tajat li. Nitlaq mi xoħal, immur ħattar, t-nġbur rimara u ġiġ t-tfal, immur għawdex, jgħamil kwartajiet lob fejn il-Madonna f-tik il-kapellu. Kien għaddej minn da kollu, kellu devozzjoni. Ġilli fġimma morna 4 times, ġiviri. Anka fil-baħar, fil-xitwa meta jkun il-baħar imqalleb, kont noħata kif jgħidilna, jek għax taf inti meta jkun il-baħar imqalleb, il-vapur. Ma konna morru. Sajfu xitwa. X'kien joħorx minn hemm wiċċu mibdul ġifieri. Kellu xewqa ma' Jerome. X'kienet dix-xewqa? Ix-xewqa li kellu Jerome hi illi dak li għadda minnu hu ma jgħaddix minnu ħadd ieħor li l-aħħar sena ta' ħajtu sena u ftit għexhom f'ward li ma tkejterx għaż-żgħażagħ. U li qal li pa għamel xi ħaġa fuqha. Billi ġie kif inhi Malta, kif kienet Malta, illi kif inti talaq 16, inti tiġi mal-ward tal-kbar. Issa jiena nħares lejn in-nurses kollha tal-ward taż-żgħar u tal-ward tal-kbar, inħares fajnejhom u nidulhom grazzi ta' kemm għamiltu magħna u mat-tifel tagħna, fir indiskutibbli, indiskutibbli. U naf lillum biex ta' naf lillum qegħdin taħdmu fuqha. Qegħdin naħdmu fuqha bis-saħħa. Jekk alla jrid forsi tisseħħ kemm jista' jkun malaj biex iż-żgħażagħ ikunu f'worda lihom, mhux qed ngħid bl-ebda diskriminazzjoni ta' ma fil-verità tgħin ukoll għaliex Jerome forsi għadda minna u kienet xi ħaġa li kien. Huwa stalletta lik li inti tara lil Jetro f'dal każ ħu Jerome jiġifieri dak iż-żmien meta mi Jerome kellu 12. Iħares li t-tifel jgħidlu Jerome jgħidlu jgħin nalabu ftit PlayStation. Għadu kien nalabu flimkien id-dar. U Jerome għallu tibżax, għallu di waħda mill-axar diskussjoni li għallu maħuħ. Għallu la noħroċ mill-istar, nġi d-dar u nalabu PlayStation. Għallix mandu xugun emma ambjent fi anka l-axwa. U komplu mal-pazjenti f'dal-għaz. Mela, smiling with Jerome.
Zguru mux forsi, għalix jina xin għaddej maqom il-ħin kollu ma' unek il-ħin ta' nawa li ju. Għawnek grazzi ta' din il-pinna, vera. Għanżomma, għanet faħaf l-affeċu tijaj u għanu xsiba għalix vera naprezza. Smiling, smiling, kuġġero, miktuba fuqa. ċet ċiċti u eżat, ċet tamlu u fuq kollox, xem il-paslim mis għaljanka najdu n-nis biex ikomplu u dil-ħolma ta' ġerom realta. Meta ġerom kien diagnosed bil-kanċer, konna ġiġa bdejna nejnu, konna bdejna n-organizzaw attivitajiet għat-tfal morda bil-kanċer biex għall-inqas mux dejjem niltaqaw fil-ward, għax jekk għat il-taqaw fil-ward, il-diskors ħajkun it-tfal, jekk humiex muġuwan, jekk għandhom x'deni, injections, kimo. Allura konna n-organizzaw attivitajiet waqt li kienu qed dej jirrekuperate bil-Malti jirrekuperaw. Jirkupraw mit-treatment u konna noħorġu. Mbagħad ftit qabel ma' miet ġerhom qalli ma qalli nixtieqek. Illi meta mmut ukoll nagħmlu ġerhom hi. Imma għalli ma sma niftit għalli nixtieqek illi meta mmut inti tkompli daċ-xogħol volontarjat għalli u tkompli taħdem fuq di li tgħin lit-tfal morda. Sfortunatament miet, però waqafna l-fondazzjoni meta miet u issa ma mhux ngħinu biss il-familji morda bil-kanċer, ngħinu wkoll tfal b'diżabilità serja, severa bil-kundizzjonijiet u special needs. U għandkom ukoll ħafna nies li jgħinukom. Ħafna ħafna. Grazzjata Alla u. Għax sfortunatament aħna indunajna illi meta l-pazjent ikun marit, il-familja kollha ħadbati. Isu kulħadd hija tattenzjoni fuq il-pazjent u l-ġenituri joħduhom for granted. L-aħwa joħduhom for granted li dawet ibatu wkoll. X'jistgħu jagħmlu n-nies biex jgħinukom? Imorru fuq il-Facebook page tagħna Smiling with Jerome. Jew għandna l-website www.smilingwithjerome.com. Għanwetkom li jista' stess għandek timtiegħek tixxerjawha fuq il-paġna tagħna ħalli min jidħol ikun jista' żgur jagħti għajnuna tiegħu naf kemm hawn nies li lesti li jgħinu fl-aħħar u mhux tinqas għandna wkoll l-ktieb li hawnhekk għandna. Spiegalna malaj? Dak fih, u ktib ta' pozitivita, ċfiri memx dweja fih. Mux aħna ktibni. Mux aħna ktibni, aħna surprise għan tijamlu għulna. Ħafna poeziji li kiteb ġera u meta kien marit, muġuħ, minn flok kien jinfesh jitkellem ħażin jew forsi jgħid kontra dan, kien joqgħod jikteb il-poeziji. U ħafna ritratti wkoll xi ġmien. Huwa litteralment kif laqat lin-nies. Da ġibtu għalija, ġibni ningrazzjak ħafna għal żgur ħanaqrah kull flaxija. Fl-aħħar mhux tinqas. Qabel ma tagħlaq ma jimpurtax għandna l-inizjattiva Kimo Bigs of Hope f'Diċembru. Dini illi kull minu inpatient fil-ward is-samok u l-ħospis ħannu ħantuhom basket kollha affarijiet li jistgħu jużaw waqt li jkunu fis-sodda. Kull basket ħajkun fih le blanket, stress ball, ilma, stationery, coloring books, lollipops. Biex jgħaddu żmien. Isma'ni, mhux taf xi jagħtilkom ħaqegħdin fuq siġġu kulur id-depp, imma is-siġġu għad-depp mhux tal-li ma jisakomx, le bis-serjetà mhux bil-mod. Vera tagħmlu ġid u proset fis-sem il-Malti Law ċin kollha żgur illi ġerhom minn hemm fuq qed jopeċer bikom. Tlaħħar mhux tinqas kelma li kollok tajt il-ġerom, zgur għet jismana bil-fidi li għandkom u jinnemmen ukoll li għet jismana. Il-mami tajdlu? Jina najdlu ġerom, qabel kont nibżam il-mewt. Il-lum, jekk jajdu li ħat motissa, najdlu eja ħallinan ek wahda mbusek. Kenet? Jina najdlu jkompli uħsib l-inna bħala familja tijaw, partikolarment il-ħuħ, li mandu 14, illi l-aħħar ħaġa li għamel ġerom qabel ma daħal l-isptar li minn hemm ħareġ kadavru kien il-parrinu tagħhuh fil-Griżma. U għedu waqt iċ-ċerimonja għedu li ħajbqa' jħossibu minn hemm fuq. Komplizhom dik il-beda ġerom. Dak kien għedu. Ankubakom dal-waqt.